Family, where love matters most. Din hija tema għal Pride Week ta' din is-sena li se tkun qed tiċċelebra liġi tal-Unjoni Ċivili f'Malta kif ukoll ir-rikonoxximent legali li tagħti lil koppji tal-istess sess u l-familji tagħhom. Din is-sena Pride Week qed tiġi organizzata minn diversi għaqdiet bl-appoġġ kontinwu tal-Ministeru għad-Dialogu Soċjali. Il-Ministru Helena Dalli qalet li din is-sena Pride Week se tkun organizzata madwar it-tema tal-familja kif jixed it-titlu nnifsu. U rajna l-esperti wkoll jgħidulna illi mhux l-istruttura tal-familja illi hija l-aktar importanti, imma dik il-familja l-imħabba li hemm, l-attenzjoni li hemm, ir-rispett li hemm, l-ambjent soċjali li titrabba fih il-familja u t-tfal u għaldaqstant Pride Week din is-sena sa tkun iffukata fuq it-tema tal-familja. Il-Pride March ser jagħti bidu lil din il-ġimgħa tant mistennija propju nhar il-ġimgħa fis-7 ta' filgħaxija fi Pjazza San George il-Belt Valletta. Il-Ministru Dalli saħqet li l-Unjoni Ċivili kienet biss l-ewwel pass fejn jidħlu drittijiet tal-minoranza u hemm diversi xogħlijiet għaddejjin għal futur qrib. Fil-fatt issa dak li imiss huwa illi f'dak li huma drittijiet qegħdin naħdmu fuq kummissjoni għad drittijiet tal-bniedem. Fuq livell ta' leġiżlazzjoni issa se nkunu qegħdin nagħmlu l-liġi ta' l-identità tal-ġeneru ukoll għaliex again inħarsu mill-lenti ta' ġustizzja għal nies illi mażlux kif jitwildu imma aħna bħala gvern irridu naraw illi dawn in-nies ukoll għandhom drittijiet bħalma għandhom kull ċittadin u kull ċittadina f'pajjiżna. Intant il-Pride Week f'pajjiżna tibda l-ġimgħa 11 ta' Lulju u tintemm fit-18 ta' Lulju.